L-Ewroparlmentari Laburista Marlene Mizzi esprimiet is-sodisfazzjon tagħha favur miżuri ġodda biex is-servizzi pubbliċi online jkunu aktar aċċessibbli għall-anzjani u l-persuni b'diżabilità. Mizzi tat l-appoġġ tagħha l dawn il-miżuri ġodda ta' aċċessibilità fis-servizz pubbliku li dwarhom kien hemm qbil ukoll fil-Parlament Ewropew. Dan fid-dawl li l-amministrazzjonijiet pubbliċi qed isiru dejjem aktar diġitali u n-nies dalwaqt se jibdew ikollhom jibagħtu d-dikjerazzjoni tat-taxxa, iħallsu l-kontijiet u t-taxxi u japplikaw għal benefiċċji b'mod diġitali u għaldaqstant l-aċċessibilità importanti għal kulħadd. Marlene Mizzi tenniet li l-era diġitali tista' tkun ta' sfida l persuni bi bżonnijiet speċjali bħal pereżempju dawk neqsin mid-dawl u diżabilitajiet oħra. Għalhekk aktar minn qatt qabel irridu regoli li juru lin-nies il-modi tajbin u pożittivi li bihom il-leġiżlazzjoni Ewropea tista' tibdel ħajjithom u l-attivitajiet ta' kuljum għall-aħjar temmet tajt Marlene Mizzi.